f'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Mela, inkomplu l-programm mhux l-ewwel darba li Kane Sajt kien magħna fl-istudio waqt Kalamita, tafu fuq xi se nitkellmu u aħna nibqgħu nintaqgħu ma' Kane biex ovvjament tina komunikazzjoni tajba dwar ċertu affarijiet li forsi wieħed ma jkunx jaf kif se jitrattom, kif se jaffaċċjahom. Kane, wara nofsinhar tajb lilek. Sallimlek Tiziana u nsellem lit-tim kollu wara Kalamita. Iva, Tiziana, normalment persuna li jkun għaddej mill-vizzju tal-lob tal-azzard, ġifieri jkun qed jipprattika l-attività b'mod eċċessiv, jibda jgħaddi minn momenti f'ħajtu fejn nistgħu ngħidu li jibda l-rutina. Jibda l-rutina ta' rqad, jibda l-rutina ta' ikel. Biex ma nsemmux ukoll l-persuna jibda ibiddel l-atteġġjament tiegħu. Jibda ma jagħtix każ tal-persuna tiegħu. Ma jagħtix każ tal-persuni tal-madwar fosthom uliedu. Ma jibdix jagħti każ inaqqas l-attenzjoni minn fuq il-post tax-xogħol. Hawnhekk il-persuna jrid joqgħod attent. Għaliex jibda dieħel f'saram ngħidulu aħna bil-Malti. Punti oħrajn il-persuna jibda jikdeb. Jibda jidħol f'nażba finanzjarja. Jibda jissellef mingħand in-nies fuq il-post tax-xogħol barra milli jitlef l-attenzjoni. Jibda jkun assenti l-maġġor parti tal-ħin. Jibda jissikja mingħajr l-ebda raġuni. Pereżempju, jekk l-imgħallem ikun jixtieq jorganizza team event, pereżempju, il-persuna jibda jinfluwenza lill-kollegi tiegħu biex aktar iva milli le team event issir f'kasino fejn ikun hemm il-lob tal-azzard. Dawn huma kollha ngħidulhom aħna sintomi li jkun għaddej persuna li iva l-attività tal-lob tal-azzard tibda tinfluwenzalu ħajtu u hu jibda jagħti din l-attività aktar importanza minn kull attività oħra f'ħajtu. X'inhi kemm jekk jirrigwardjaw u kemm jekk jirrigwardjaw il-maħbubin tiegħu. Hawnhekk iridu noqogħdu kemm xejn attenti Tiziana. Barra minn hekk hemm sintomi finanzjarji u hemm sintomi mentali, emottivi. Iridu noqogħdu daqsxejn attenti. Fejn jidħlu l-sinjali emottivi, persuna jibda jitlef il-konċentrament b'mod faċli. Sewwa. Fuq il-post tax-xogħol fil-ħajja personali privata tiegħu. Nerġa' nirrepeti, ma jagħtix każ affarijiet importanti. Persuni importanti bħal uliedu jinsa għaliex Tiziana għax il-focus point tiegħu tkun fuq il-lob tal-azzard 24 siegħa kuljum. Il-kelma aljenazzjoni tibda tixraq lill-persuna għaliex għax il-persuna jibda jkun aljenat minn kwalunkwe attività oħra ħlief il-lob tal-azzard, jibda jgħix f'ħolma. Jibda ibati minn dwejjaq. Jibda jibati minn sintomi ta' depressjoni. Jibda jkun restless viċin il-maħbubin tiegħu. Irridu noqogħdu kemm xejn attenti, sintomi finanzjarji x'inhuma Tiziana, sintomi finanzjarji il-persuna eżempju jibda jikkexxa personal saving plans. Saving plans tal-pensjoni jibda jikkexxjhom. Ħlief il-persuna m'għandux flus imur fuq l-imgħallem tiegħu biex jaħallsu minn qabel ma jistenix il-paga fl-aħħar tax-xahar. Problemi ta' ċekkijiet jibbawnsjaw, problemi ta' użura rridu nsemmuha wkoll. Jiġifieri dan kollu li qed ngħid il-persuni tal-madwar l-avvizzjat importanti li jinżommuhom f'moħħna għaliex
għaliex il-vizzju tal-lob tal-azzart huwa vizzju antipatku nħobb ngħidlu jien għaliex ma jġorx riperkussjonijiet fiżiċi. Ekku. Allura tajjeb li nżommu dawn l-affarijiet f'moħħna ħalli jekk il-maħbub tagħna jibda juri dawn is-sintomi xi ħaġa mhix tinkwadra, hemm xi ħaġa ħażina u x'irridu nagħmlu kemm jista' jkun impoġġu bil-qiegħda u nitkellmu mal-persuna. Normalment il-persuna ħajrifjuta jew inkella jikdeb jew inkella jgħidlek qed timmaġina jew mhux vera kif u x'fatta. Jiena xorta nibqa' ngħid li l-komunikazzjoni hija ċ-ċavetta. Jekk il-persuna li jkun qed ibagħti l-attività tal-lob tal-azzard tkun qed toħloqlu saram fl-istil ta' ħajja tiegħu, speċjalment mal-maħbubin tiegħu, mentalment, soċjalment, finanzjarjament, il-persuna għandu jagħmel dak il-famuż ta' self-test, issaqsi ċertu mistoqsijiet lilu nnifsu, dejjem nirrepetiha, isma' qed nagħti importanza lil dan il-lob aktar milli nagħti l-importanza lil marti, lil raġel tiegħi, lil żewġi, lil uliedi, qed nonfoq aktar milli jmissni, il-kontrolli ta' ħin u ta' flus qas jeżistu għalija inkun qed nieħu pjaċir u minn 50 euro ġiel intella 200 euro, 300 euro f'lejla. Ġifieri rridu noqogħdu daqsxejn attenti. U jekk dawn il-mistoqsijiet nirrispondu għal-iva, anke f'mistoqsija waħda minnhom, hemmhekk għandna nirrealizzaw li għandna bżonn daqsxejn ta' support. Ma fija xejn tal-mistħija hija ħaġa normali li persuna sforz id-delizzju tiegħu jaqbes il-kontrolli u jaqaf saram, imma rridu nfittxu s-support. U rridu naċċettaw li għandna bżonn is-support, għandna bżonn l-għajnuna, rridu naċċettaw li isma' għandna l-vizzju. Il-prattika tal-lob tal-azzard qed tikkawżali saram. Issa s-soċjetà tipprovdi dak is-support, il-fondazzjoni lob responsabbli qiegħda hemm biex tisma' din il-karba biex tagħti s-support bl-aħjar mod, staff professjonali mħarreġ, sena sħiħa, inħeġġeġ lil kull min qed jismani u jarani biex iċempel fuq il-linja ta' support nazzjonali 1777 kif għandkom fuq l-iskrin bħalissa u jekk saħansitra naċċertakom il-konfidenzjalità hija assoluta, jekk saħansitra b'xi mod jew ieħor tistħu semmu leħinkom ma ġara xejn, affarijiet normali wkoll, ikkuntattjawna permezz tal-website www.rgf.org.mt u hemmhekk tistgħu tużaw l-għażla tal-chatline fejn ma tkunux ovvjament qegħdin issemmu leħinkom imma tkunu qegħdin twasslu l-messaġġ tagħkom xorta waħda permezz tal-apparat teknoloġiku tagħkom. Tiddejqu xejn, għamlu l-kuraġġ, għamlu l-gazz magħkom infuskom biex dejjem ngħidha Tizzjana biex teqilbu il-folja ta' ħajjitkom għal pożittiv. Mhux għal gwadan tagħkom biss, imma speċjalment għal gwadan ta' min tassew ħobkom. Eżattament. Jiena dejjem insemmi wkoll li ikun hemm anke l-persuni viċin li jiġu affettwati ovvjament jiena fil-mood, l-atteġġament. Ġifieri jekk hawn xi ħadd li anke jixtieq isaqsi mistoqsija di dejjem ngħid għax minn sempliċi mistoqsija tista' tiftaħ konverzazzjoni ma' espert ħanajtek li jista' jgwidakom iktar fit-triq it-tajba, ġifieri tiddejqu xejn saqsu. Il-mistoqsija oħti l-erf kif jgħidu u m'hemmx għalfejn ikolkom vizzju biex iċċemplu fuq il-support line tagħna. Mistoqsija tmur fin-nofs, isma' opinjoni ta' parir ċkejken għaddejja minn dan il-fażi ta' ħajti. X'nista' nagħmel? Hemm importanti li tapproċċjawna b'kull mod possibbli. Grazzi ħafna kejn lilek. Grazzi lilek Tizzjana. Ħajja ħna issa nawguralek is-sajf it-tajjeb. Ekku, nistieħu ftit. Nintaqgħu għalissa eżatt, imbagħad nintaqgħu fl-iskeda li jmiss. Intom se tibqgħu hemmhekk għal meta jkompli ma' ftit ieħor, bqgħu segwu.